Sa issa naqsu b'800 l-kumpaniji li minħabba l-pandemija ġabu permess biex inaqsu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela ta' rendikont tax-xogħol tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali fuq il-post tax-xogħol tul din is-sena u stqarr li din kienet sena li bħala pajjiż ridna nuru kuraġġ. Stqarr kif matul din is-sena għad daqs dan iż-żmien ma kien użat l-artiklu fil-liġi li jagħti l-poter lid-Dipartiment biex jagħti l-permess biex il-kundizzjonijiet tax-xogħol jinbidlu għal żmien temporanju biex il-ħaddiema ma jitilfux il-post tax-xogħol tagħhom. Minn Marzu madwar 1000 kumpanija nataw il-permess u llum madwar 200 kumpanija għad għandhom dan il-permess li jkun imġeddet kull 4 ġimgħat. Dan il-mekkaniżmu salva post tax-xogħol għal iktar minn 25,000 ħaddiem. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali fuq il-post tax-xogħol Diane Vella Muscat spjegat kif sal-aħħar ta' din is-sena rajna tnaqqis drastiku fil-kumpaniji li bdew jagħmlu użu minn dan it-tip ta' permess, hekk kif bil-mod il-kumpaniji bdew jerġgħu jsibu saqajhom. Kollox kellna madwar 1000 permess li ngħataw, dawna qisu sa Ġunju Lulju kienu għadhom hemmhekk. Imbagħad qisu lejn l-aħħar tas-sajf bdew jonqsu ftit għalfejn bdejna naraw li eżempju ħwienet reġgħu fetħu, ħafna anke ħwienet Maltin qed joffru servizzi tagħhom online b'delivery mela allura reġgħu qed joperaw. Ristoranti li reġgħu fetħu u allura again l-operat tagħhom reġa' tejjeb. Il-Ministru Abela spjega kif id-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali iwettaq investigazzjonijiet, laqgħat konċiljatorji u servizz ta' appoġġ għall-impjegati u min iħaddem. Stqarr kif din is-sena ġew mnedija żewġ free phones, wieħed 75 għall-impjegati u wieħed 76 għal min iħaddem. Dan sabiex f'dan iż-żmien tal-pandemija l-ħaddiema u min iħaddem ikunu jistgħu jsibu l-għajnuna tad-Dipartiment. Stqarr kif id-Dipartiment irċieva 43,459 telefonata, 6,632 minnhom kienu telefonati minn min iħaddem. Spjega kif il-free phone ser ikun qed jinżamm anke wara l-pandemija. Il-Ministru Abela qal kif kien hemm ukoll kważi 15,000 email li kollha ġew imwieġba. Mill-bidu tas-sena sa Marzu marru fiżikament għand id-Dipartiment 686 persuna, iżda mbagħad id-Dipartiment ingħalaq u għalhekk kien hemm żieda fl-emails u t-telefonati. Id-Dipartiment mistenni jerġa' jiftaħ għal pubbliku għal nofs Jannar. Stqarr li d-Dipartiment dam iktar ma jinfetaħ minħabba li saru xi xogħlijiet fih hekk kif ingħalaq. Il-Ministru Carmelo Abela stqarr kif bil-ħidma ta' dan id-Dipartiment ġew salvati eluf ta' impjiegi. Allura l-ħidma kollettiva tal-Gvern kienet kruċjali biex salvajna eluf ta' impjiegi mhux biss il-25,000 li ħanetek kien bl-intervent tad-Dipartiment ukoll li ġew salvati, imma addirittura ħafna aktar eluf ta' ħaddiema li żammew l-impjieg tagħhom. U għannota wkoll kif saru numru ta' investigazzjonijiet għal prattiċi illegali minn min iħaddem bħal nuqqas ta' ħlas ta' pagi u bonuses jew li min iħaddem ma jagħtix payslip. 882 każ ġew investigati tul din is-sena. In-nota kif dan juri li l-ħaddiema tad-Dipartiment komplew għaddejjin bix-xogħol tagħhom anke fi żmien il-pandemija. Dwar ir-relazzjonijiet industrijali, id-Dipartiment sejjaħ 65 laqgħa konċiljatorja li minnhom 88% tal-każijiet ġew riżolti wara d-diskussjoni madwar il-mejda u li għalhekk ma nħolqux tilwim industrijali minnhom. Dwar it-Tribunal Industrijali qal li mill-bidu tas-sena trasqu 110 każijiet ġodda li 89 minnhom kienu fuq allegat keċċija inġusta. Dan fil-waqt li 9 każijiet allegaw li kien hemm ukoll diskriminazzjoni magħhom. It-Tribunal iddeċida wkoll 49 każ li 42 każ minnhom ikkonċernaw każijiet dwar tkeċċija inġusta. Dan fil-waqt li kien hemm ukoll 2 każijiet dwar tilwim industrijali. Stqarr li għas-sena d-dieħla fl-ewwel xhur ser tibqa' priorità li jkomplu jkunu salvati l-impjiegi.